Bħalissa qed isir studju dwar il-proġett ta' Mina jew Pont bejn Malta u l-Ghawdex sabiex titjib l-aċċessibilità ta' din il-gżira. Iżda qabel ma tittieħed deċiżjoni ser isir referendum għal poplu Għawdxin sabiex ikunu illi jiddeċiedi xi preferi jekk hux Mina jew Pont. Dan hekk kif Ghawdex ma jistax jibqa' dipendenti biss fuq il-Gozo channel. Feasibility study, però żgur illi qabel ma tittieħed xi deċiżjoni irridu morru għal referendum fost l-Ghawdxin biex naraw hekk l-Ghawdxin iridux din il-mina jew dan il-bridge. Meta l-ħamis filgħaxija kien qed jitkellem fis-seba' laqgħa ta' konsultazzjoni pubblika mal-Kabinett bit-tema Gvern Li Jisma, il-Ministru għal-Ghawdex Anton Refalo ħabbar ukoll li sal-aħħar ta' din is-sena il-Gvern ser iwaqqaf uffiċċju għal-Ghawdex fi Brussell. Dan sabiex iħares l-interessi u drittijiet tal-Gżira Għawdxija u anke il-kwistjoni tar-reġjonalità. Dan l-impenn diġà qed jiġi diskuss mad-Deputat Prim Ministru Grek. Meta mistoqsi dwar dar tal-anzjani f'Ghawdex, il-Ministru Anton Refalo stqari li bħalissa qed isiru pjanijiet sabiex biftejm mal-Knisja tinfetaħ l-ewwel dar tal-anzjani tal-Gvern f'Ghawdex. Sas-sena d-dieħla jkollna dar ta' kwalità għall-anzjani. Li dar ta' kwalità illi toffri anki xogħol ġo Ghawdex għall-Ghawdxin. Il-Ministru Anton Refalo qal li din id-dar tal-anzjani ser toffri xogħol f'Ghawdex għall-Ghawdxin. Il-Ministru stqar ukoll li huwa verament tal-mistħija li l-uniku park ta' rikreazzjoni f'Ghawdex dak tal-Bahar spiċċa fi stat żdingat u anke perikolus. Dwar dan il-Ministru ħabbar li bħalissa pjanijiet sabiex jinbena park għall-familja faċċata tal-ground tal-futbol fir-raba ta' Ghawdex. Il-Ministru Anton Refalo ħabbar ukoll li fi ftit żmien ieħor ser tinħareġ sejħa ta' interess sabiex il-kumpaniji interessati jitfgħu l-applikazzjonijiet tagħhom għal servizz veloċi bil-katamaran li ser jibda jkun offrut bejn l-imġar Ghawdex u l-Belt Valletta. Mhux qed ikun esklus ukoll servizz bil-katamaran bejn Ghawdex u Stqallija. Qal li ser tinħareġ ukoll sejħa ta' interess sabiex jibda jitħaddem servizz blajru bejn Ghawdex u Malta. Dan għandu jibda ikun imħaddem servizz skedat u mhux biss għat-turisti. Fakkar ukoll il-proposta fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista dik tal-iżvilupp ta' jott marina f'Ghawdex u oħra għal terminal tal-cruise liner passenger f'Ghawdex.